Kienu eluf dawk li segwew ix-xandriet li twaslu f'dawn il-jumejn minn Net Television u Net FM. Servizz estensiv kien fuq ir-radju u televiżjoni kif ukoll fuq il-pjattaformi tagħna online. L-udjenzi tant kienu kbar li f'ħafna mill-ħinijiet Net Television qabeż kemm lis-Super One u saħansitra anka lit-TVM. Dan apparti li anka fil-ħin tal-aħbarijiet kien hemm udjenzi b'saħħithom ħafna. Dawn ix-xandriet kienu mfaħra saħansitra anka mill-editur laburista Sandro Manġun li fuq Facebook irrimarka kif Net Television wasal informazzjoni u dibattitu li ħadd ieħor ma xandarx. Sandro Manġun stqar li ma setax jifhem kif dawn il-mumenti ta' taqlib li għaddej minnu l-pajjiż l-istazzjon televiżiv tal-partit fl-oppożizzjoni tħalla waħdu jagħti lin-nies dak li qed ifittxu. U insista li x-xandir nazzjonali imħallas mit-taxxi tagħna dan suppost kellu jkun dover. Fil-waqt li għall-istazzjon tal-Labor din kienet opportunità mitlufa.